B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Qegħdin niċċelebraw din l-Ewkaristija fit-tieni ħadd tal-Għid, ġifieri ġimgħa wara l-Għid il-Kbir. San Ġwan Pawlu t-tieni xtaq li dan il-ħadd jissemma wkoll il-ħadd tal-ħniena divina. U għalhekk bix-xieraq li niċċelebraw din l-Ewkaristija llum f'dan is-santwarju għażiż u maħbub tal-ħniena divina ġewwa n-Naxxar. Ejjew fil-bidu ta' din il-Qudiesa nirrealizzaw kemm għandna bżonn il-ħniena divina, kemm għandna bżonn il-ħniena ta' Alla. U niftakru kemm hu ħerqan il-Mulej li jaħfrilna li jagħtina l-paċi tal-qalb. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li ngħadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu u l-Qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art li l-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-qalb tagħna. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek Qaddis, int waħdek Mulej. Int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla taħnina bla tarf matul dawn il-festi tal-Għid. Int ħeġġeġ il-fidi tal-poplu Qaddis tiegħek. Qawwih ukoll fil-grazzja li tajtu biex kulħadd jifhem bid-den kollu bliema ħasil tnaddaf, bliema spirtu tnissel mill-ġdid u bliema demm infeda. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jissaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Dak iż-żmien, id-dixxipli kienu jżommu sħiħ fit-tagħlim tal-Apostli u fl-għaqda ta' bejniethom, fil-qsim tal-ħobs u fit-talb. Waqa' mbagħad il-biża' fuq kulħadd għax ħafna kienu l-mirakli u s-sinjali li kienu jsiru permezz tal-Apostli. Dawk kollha li kienu jemmnu kienu ħaġa waħda u kienu jaqsmu kollox bejniethom. Ibbiegħu ġidhom u kull ma kellhom u jqasmu t-tħul bejn kulħadd skont il-ħtieġa ta' kull wieħed. U kuljum kienu jmorru fit-tempju flimkien, jaqsmu l-ħobs fi djarhom u jissieħbu fl-ikel bi qlub ferħana u safja. U kienu jfaħru lil Alla u l-poplu kollu kien iġibhom. U minn jum għal ieħor, il-Mulej kien iżidilhom magħhom lil dawk li jkunu salvi. Il-kelma tal-Mulej, irroddu ħajr lil Alla. Faħru lil Mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tieba tiegħu flimkien. Faħru lil Mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajjgħidu ulied Iżrael għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħatejt dar Aron għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajjgħidu dawk li jibżgħu mill-Mulej
għal dejjem it-tiba tiegħu, ngħidu flimkien, faħru lill-mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tiba tiegħu. B'saħħithom kollha imbuttawni biex naqa'. Imma l-mulej tani l-għajnuna. Qawwa tiegħi u għana tiegħi l-mulej. U kien għalija is-salvazzjoni tiegħi. Ajjat ta' ferħ u rebħ fl-erejjex tat-tajbin. Il-leminija tal-mulej għamlet ħwejjeġ ta' ħila. Flimkien, faħru lill-mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tiba tiegħu. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħħ dan, ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Dan hu l-jum li għamel il-mulej. Ħanifirħu u nitennew fih. Flimkien, faħru lill-mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tiba tiegħu. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru l-Apostlu. Ikun imbierek Alla u missier sina Ġesu Kristu li fil-ħnina kbira tiegħu reġgħu wliedna għal tama ħajja bil-qawmien ta' Ġesu Kristu mill-imwiet u għal wiet li la jitħassar, la jittabba u lanqas jinxef. Dan il-wiet u merfuħ għalikom fis-sema għax intom tinsabu taħt il-ħarsin tal-qawwa ta' Alla fil-fidi tagħkom li twassal għas-salvazzjoni li lesta biex tidher fl-aħħar ta' żminijiet. Għalhekk għandkom għax tifirħu għarjek issa għal ftit żmien ieħor jeħtieġilkom titniktu taħt ħafna provi bħalma d-debb li jintemm jgħaddim il-prova tan-nar. Hekk tgħaddim il-prova l-fidi tagħkom li tiswa aktar mid-debb biex ikun jistoqilha tasal għat-tifħir, għall-glorja u għall-ġieħ meta jidher Ġesu Kristu. Lilu għalkemm ma rajtuhx, intom tħobbuh. Fih qatt li issa m'intom xtarawh, intom temnu. Fih intom tifirħu b'ferħ glorjuż li ma jistax jitfisser. Waqt li tiksbu l-għan tal-fidi tagħkom li hu s-salvazzjoni tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Tomas, emmin ta' xrajtni jgħid il-mulej. Ħenjin dawk li ma rawx u emnu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dakinhar fil-għaxija fl-ewwel jum tal-ġimgħa, meta d-dixxipli kienu flimkien imbeżża mill-lut bil-bibien magħluqa, ġie Ġesu qgħad f'nofshom u qalilhom Islim għalikom. Kif għalhekk urihom idejh u ġenbu. Id-dixxipli ferħu meta raw lill-mulej imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom Islim għalikom. Kif il-missier bagħat lili, hekk jien nibgħat lilkom. Kif għalhekk nefaħ fuqhom u qalilhom ħudu l-Ispiritu Santu, dawk li taħfrulhom dunubietom ikunu maħfura u dawk li żommuhomlhom ikunu miżmuma. Tomas, wieħed mit-tnax, jgħidulu t-tewmi, ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxipli l-oħra qalulu rajna lill-mulej. Iżda hu qalilhom, jekk ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer u ma nqejjedx sebgħi fuq il-marka tal-imsiemer u iedi fuq ġenbu, jien ma nemminx. 8 jiem wara, id-dixxipli reġgħu kienu ġewwa u Tomas magħhom. Il-bibien kienu magħluqa, imma Ġesu daħal,
għat f'nofshom u għalilhom is-slim għalikom. Imbagħad qal lil Tomas, ġib sebek hawn u wara idejja u ressa idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi, iżda emmen. Wieġeb Tomas u qallu, mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu, emmin ta' xrajtni, ħejjin dawk li ma rawx u emmnu. Hemm ħafna sinjali oħra li Ġesu għamel quddiem id-dixxipli tiegħu u li mhumiex imniżla f'dan il-ktieb. Iżda dawn inkitbu sabiex intom temnu li Ġesu hu l-Messija li ben ta' Alla u biex bit-twemmin tagħkom ikolkom il-ħajja f'ismu. Il-kelma tal-mulej. Din is-silta li għadna kemm smajna mill-Vanġelu ta' San Ġwan, smajna r-rakkont ta' żewġ laqat ta' Ġesu wara l-irxox tiegħu. L-ewwel laqa hija proprju dikinhar tal-irxox tiegħu. Bil-fatt il-Vanġelu ta' San Ġwan jgħidilna dakinhar filgħaxija fl-ewwel jum tal-ġimgħa. U f'din l-ewwel laqa tiegħu wara l-qawmin tiegħu mill-imwiet, il-mulej jagħti lid-dixxipli tiegħu dak li huwa forsi il-frott li żjed bnin u qawwi tal-irxox tiegħu, tal-qawmin tiegħu mill-mewt. It-tislima tiegħu il-paċi magħkom. Hija tislima li biha l-isqof isellem lill-komunità fil-bidu ta' kull qudiesa, il-paċi magħkom. Hija xi ħaġa li l-qaddis Għażiż tagħna Dun George Preka adotta bħala tislima bejn is-soċi tal-mużew, il-paċi miegħek. U hija xi ħaġa sabiħa ħafna, ispirata wkoll mill-ispiritwalità anke Franġiskana, dik li nixtiequ lil xulxin il-paċi u l-ġid, pax et bonum. Imma l-paċi tiġi qabel xejn bil-fatt li aħna nkunu rikonċiljati, mistrieħa ma' nfusna, bejnietna u ma' Alla. U waqt li qed jagħti l-paċi lil ħutu, jagħtihom ukoll il-qawwa jaħfru id-dnubiet. Kif għalhekk nefaħ fuqhom u qalilhom, ħudu l-Ispiritu Santu. Dawk li taħfrulhom dnubiethom ikunu maħfura. Is-saċerdot jaħfir li d-dnubiet tiegħi bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Dak l-Ispiritu Santu li l-mulej jibgħat fil-Knisja tiegħu biex jittrasforma l-istorja ta' kull wieħed minna, jittrasforma wkoll l-offerti tagħna. Jittrasforma l-istorja ta' ħajti bis-sagrament tal-qrar. Għaliex il-maħfra ta' Alla għandna din il-qawwa kbira. Tidħol fl-istorja ta' ħajti u dak li hu dnub, dak li hu egoizmu, dak li hu erq, violenza, zina u faħx. Il-mulej bil-qawwa tal-ħniena kbira tiegħu jitrasformhom fi skola ta' umiltà, ta' servizz, ta' mħabba. Alla biss għandu din il-qawwa li jidħol fl-istorja ta' ħajti u jitrasforma dak li kien morr f'ħelu. Dak li kien ħall fażel. Hekk jagħmel is-sagrament tal-qrar. San Ġwan Pawlu T biex iħajjarna li nqerru anke f'dan il-jum id-dedikat li ħna divina tagħna li kull min iqerr illum jirċievu wkoll il-ħelsien mitpattija ta' dnubietu, mhux biss il-ħelsien il-maħfra mid-dnub, imma anke il-ħelsien mitpattija
dak li ngħidulu l-indulġenza plenarja. Imma tgħid li jien ma nistax immur inqerri llum. Min qed jismani. Ejjew il-kol kemm aħna nagħmlu dan il-proponiment, Sinjura tini l-grazzja tal-maħfra tad-dnubiet u li jkolli ċans mal-ewwel ċans li jkolli nirrikorri għand saċerdot għall-maħfra tad-dnubiet. Hawn min jgħid u issa jiena mmur għand midneb inkallat iżjed minni. Għandek raġun, ħabib. Għandek raġun, Sinjura. Imma Alla jinqeda b'kulħadd, ma speċjali fid-djufija tagħna, biex juri l-qawwa tiegħu. Għax il-qawwa tas-saċerdot meta jgħidlek jiena naħfirlek dnubietek, mhux minħabba l-wiċċ ħelu tas-saċerdot. Imma bil-qawwa ta' Ġesu li tagħna din il-qawwa bl-Ispiritu Santu. Mhux għax jistħoq inna l-aħwa ta'. Aħna għandna bżonn inqerru għand saċerdot, bħalma intom għandkom bżonn ukoll tersqu għand is-saċerdot għall-qrar, il-kol kemm aħna. U jiena ma nistax inqerru nħares lejn il-mera, komda tiġi dik, għax il-mera tista' tgħidilha li trid. Il-qassis tħossha naqra iżjed diffiċli. Imma l-mulej tagħna din il-barka. Milux kien hemm xi ħadd. U staqsew minti fost il-ħafna denominazzjonijiet, reliġjonijiet, x'fettillek? Trid tibqa' Kattoliku. Dil-Knisja Kattolika mimlija difetti. U risposta tiegħu laqtitni ħafna. Nibqa' fil-Knisja Kattolika bid-difetti kollha tagħha għax għandha l-qawwa li taħfer id-dnubiet. Il-mulej tagħna din iċ-ċertezza l-qawwa. Lis-saċerdot meta jgħidlek dak il-kliem sempliċi, jiena naħfirlek dnubietek fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Dnubietek maħfura. Is-suġġeriment tiegħi ejjew nitalmu naħfru lilna nfusna, naħfru lil xulxin għax l-esperjenza tgħalmek li Alla jaħfer. U kultant inti ma tkunx kapaċi taħfer lilek innifsek, jew aħna maħniex kapaċi naħfru lil xulxin. Il-mulej bil-misteru ta' din il-festa għażiża tal-ħnina divina jagħtina l-qawwa u l-umiltà u l-kuraġġ naħfru lil nfusna u lil xulxin kif jaħfrilna hu. Tolqotni ħafna espressjoni li l-Papa Franġisku jħobb jirrepeti. Mhuwiex Alla li hija jaħfirlek, ħafna drabi hija aħna li nejjew ngħidulu żlaqt fin-niexef erġajt Sinjur. Dejjem l-istess. U kultant ħin minnhom tgħidu jiena sa mhux dejjem l-istess għalfejn immur. Taqtax qalbek. Alla permezz tas-saċerdoti tiegħu qiegħed hemm biex jaħfirlek. Tumas fl-ewwel laqgħa ma kienx hemm. Jien għandi rispett kbir lil Tumas l-Apostlu. L-ewwel minħabba l-intelligenza tiegħu u għax kien naqra żbukkat. Kultant li tkun naqra żbukkat mhux difett totali. U għalilhom x'ħaġa intelligenti għalilhom isma' jiena jekk ma narax il-pjagi tiegħu ma nemminx li hu kien intelligenti biżżejjed li jifhem li l-Ġesu se tarfu bil-pjagi divini tiegħu. U Ġesu jaċċetta dak li jgħid Tumas, anke għaliex fl-ewwel laqgħa nnutaw Ġesu urihom idejhu ġenbu, urihom il-pjagi tiegħu. Tumas rid jarhom ukoll. U qallu dik l-espressjoni sabiħa ta' min nirriflettu ftit fuqha fil-ħadd tal-ħnina divina. Ġib 7 kawn u wara jdejja u ressa idek u qiegħda fuq ġenbi.
ressa idek u qiegħda fuq ġenbi. Xi tfisser din għalina Ħuti? Ressa idek u qiegħda fuq ġenbi. Il-ġenb ta' Ġesu għandu l-pjaga tal-kustat li minna ħarġu demm u ilma. U li ressa idejja lejn il-ġenb ta' Ġesu minfut mill-lanza tas-soldat Ruman u l-minnu ħareġ id-demm għażiż tiegħu u l-ilma li huma is-sagramenti tal-Knisja jgħid li Ġesu tiddejjaqx tersaq lejn is-sagramenti tal-Knisja. Ara dawn il-laqat ta' Ġesu jsiru nhar ta' Ħadd l-aħwa. L-ewwel laqa u t-tieni laqa 8 ijiem wara jgħid il-Vanġelu. Donu hemm ukoll għażla ta' Ġesu li dawn il-laqat fejn jidher f'nofs id-dixxipli tiegħu bil-bibien magħluqa ma jidher u qiegħed hemm jiddedikhom propju fil-jum tal-irxoxt tiegħu. Għalhekk aħna niltaqgħu għall-quddiesa fl-ewwel jum tal-ġimgħa nhar ta' Ħadd. Għaliex huwa il-jum tal-irxoxt ta' Ġesu imma wkoll il-jum li Ġesu għażel għall-laqat tiegħu magħna. Allura l-istedina tiegħu niqafaw illum. Hija li aħna nersqu lejn is-sagramenti li Ġesu istitwixxa waqqaf bħala laqat tagħna miegħu. Il-qrar u l-Ewkaristija. Min qed isegwini permezz tat-television jifhem li jiena ma nistax inqarru mit-television, lanqas nista' nqarbnu mit-television. L-istedina allura hija li mill-iskrin tat-television tagħna, mill-monitor tal-kompjuter tagħna, ngħaddu għall-laqa fil-komunità. Jalla il-misteru qaddis ta' dan il-jum jipperswadina kemm ħaġa tajba u qaddisa. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha lina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem fom mill-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew nitolbu l-mumlum il-grazzja u l-umiltà li nħallu l-mulej jidħol l-istorja ta' ħajjitna u jżurna bil-ħnina tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbu kal-Papa Franġisku Mulej, apostlu tal-ħnina divina tiegħek, biex ikollu dusija, erf u paċenzja. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbu għas-saċerdoti tiegħek Mulej biex bil-modrija l-kompassjoni u bl-eżempju jkunu apostli tal-ħnina tiegħek. Nitolbu. Nitolbu għalina l-koll biex qatt ma naqtu qalbna mill-ħnina talla
u qatt ma nitbedu mis-sagrament imqaddes u għażiż tal-qrar. Nitolbu. اسمعنا نطلبك مولاي. Nitolbu għal ħutna l-mejtin kollha biex intmu lejta tihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. اسمعنا نطلبك مولاي. L-interċessjoni tal-qaddisa ta' din id-devozzjoni Santa Faustina Kowalska jew nitolbu għal reliġjużi kollha u għal vokazzjonijiet għal ħajja reliġjuża u għal ħajja saċerdotali. Nitolbu. اسمعنا نطلبك مولاي. Nitolbuk mulej tilqat talb tagħna. Lo tatina l-paċi fil-qalb tagħna bejnietna u miegħek bi Kristu Sidna. آمين. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej l-offerta tal-poplu tiegħek u tal-uliet li tweldulek mill-ġdid biex dawk kollha li ġġeddu bl-istqarrija ta' ismek u bil-magħmudija jiksbu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. آمين. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħakba ninxandruha f'dan il-jum li fih ġie sagrifikat Kristu, il-ħaruf tal-għajt tagħna. Bieħlu tid-dawl jitwieldu għal ħajja ta' dejjem. Bih il-bibin tas-saltna tas-sema jinfetħu għal-fidili. Għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu qomna l-koll għal-ħajja ġdida. Għalhekk dan il-feħ tal-għajt imxeret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. U li Alla tal-eżerċti, ismetu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna flori tas-smawiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna flori tas-smawiet, qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati għal-ħobs ratti l-ħajr qasam. Tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kullu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġerat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu ixorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi.
Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana un qudiemek biex nagħduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu semm il-ġisem quddiem ta' Kristu. Sakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Takar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, takar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' Santa Faustina Kowalska u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritin kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum. Aħfrinna l-nubietna palma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat l-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jintrid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħed nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħed nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħed nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bil-Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek. Eħlisni minn it-tieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidejk lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt infiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi.
danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu bit tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infeja. nitolbu. Għatina uħalla l-tista kollox li tqarbina li għamilna bis-sagrament tal-għajt. Tibqa dejjem tamlinna l-ġid fir-ruħ bi Kristu Sin. Amen.
Nfakkarkom li il-lejla f'dan is-santwarju tal-ħina divina fil-5 tibda adorazzjoni bit-talb ukoll devozzjonali ta' din id-devozzjoni bil-kurunella tal-ħina divina u mbagħad ikun hawn qudiesa. Min jista' jattendi għandna għalfejn nitolbu ħafna għad-don tal-paċi bl-interċessjoni ta' Faustina Kowalska nitolbu l-ħniena divina. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa mill-Knisja tal-Ħnina Divina. Qabel intemmu din ix-xandira ninformawkom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Scicluna dalwaqt se jkun għall-beħ. Min jixtieq jakkwista minn qabel dan il-ktieb bit-tagħlim tar-raj spiritwali tagħna u mħeġġeġ li jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-inaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.